Aktar minn terz ta' dawk li wieġbu sondaġġ ippubblikat fit-Times m'għandhomx fiduċja la Felix Borg u lanqas Feidrin Delija għal kap tal-Partit Nazzjonalista wara ir-riżenja ta' Bernard Grech aktar minn xarej ilu. Aktar minn xarej wara Felix Borg u Feidrin Delija ħarġu jtelqu kontra xulxin wara li Delija implika li Borg tradiħ u ħareġ jikkontestah. Dan wara li Roberta Metsola għażlet Brussell u ma ħarġitx bil-konsegwenza li Borg u Delija saru it-tieni preferenza f'din l-elezzjoni. Is-sondaġġ jgħid li Felix Borg jinsab fuq quddiem iżda jingħad ukoll li Feidrin Delija irkupra xi voti f'din l-elezzjoni li qed tkompli tkun mifnija bil-ġlied fejn iż-żewġ kandidati mhux jitħallew imqar jagħmlu dibattitu wieħed. Fuq dan is-sondaġġ ta' Delija ħarġu jattakkaw ir-riżultat. Louise Pulis li sena ilu kienet kandidata fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew illum bruħa u ġisimha wara Feidrin Delija qalet li s-sondaġġ ta' Times huwa bl-effetti ta' ikla fażola manja. Oħrajn qalu li s-sondaġġ huwa fażul iżda intant kemm Felix Borg u Feidrin Delija irreaġixxew għas-sondaġġ u t-tnejn qalu li rebħu.